kellna bidu pozittiv u diġa bdejna mixin minkejja li għadna kemm ftaħna. Star Dan Williams Piteri, sit ta' ristorant Futiline, qal li issa aktar minn qabel qed iqis ta' importanza kbira li l-konsumatur ikollu s-serħan il-moħħ u r-restorant fejn imur jiekol jobdi r-regolamenti. Saħa li żmien tal-pandemija kien perjodu ta' riflessjoni li fih seta' jiffoka biex itejjeb l-opera tiegħu. Il-bidu kien pozittiv, disintendi, di kienet xi ħaġa li għal kulħadd titagħmel paslura biex timxi l-qudiem. Dak kien moment ta' riflessjoni għalina li naħseb rridu nibdew li l-klijent inserħulu iżjed rasu illi meta jiġu restorant x'restorant sa jmur li jkollu rasu mistrieħa fuq negozju hija xi ħaġa li kulħadd jaf li ħajibda ma tistax taqbad u tibda mill-ewwel fulon. Però huwa biżejjed li inti tibda bil-mod tippikja bil-mod u timprufa l-affarijiet tiegħek fin-nuqqasijiet li kellek qabel. Minn dan ir-ristorant Futiline morna Marsa Xlokk. Osservajna li kulħadd beda jsegwu l-miżuri. Ħaddiem f'ristorant f'Marsa Xlokk qalilna li n-nies diġà bdew jirrikorru għas-servizz tagħhom minkejja li għadu biss-sil bidu. Kif taħna qed nimxu bil-mod però hemmx xi qudiem. Ir-raħal tas-sajjieda reġa' beda jingħata l-ħajja u bosta rħewla l-ikla ta' wara nofsinhar f'temp sajfi f'normalità ġdida. Ma tistax tibqa' ġewwa dejjem u l-affarijiet jidhru pożittivi, l-ammont qed jonqos u why not tilbes il-maskla, tiekol toqgħod iżomm id-distanza tiegħek. Wara kien żmien twil li għamilna d-dar, illum iġżejna biex noħorġu u sibna restorant biex nieklu barra. Ili xarajn ġewwa? Ek ħassejtni li għandi bżonn noħroġ anzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.